Ma meta tiġi għas-settur tas-saħħa li huwa pilastru li jekk dak il-pilastru ma jżomm sew anke l-ekonomija tiġġarraf, tista' tgħid ma sar xejn. Kienet din id-dikjarazzjoni tal-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel Paul Patch meta kien qed jieħu sehem f'diskussjoni dwar il-miżuri imħabbra fil-budget. F'intervista waqt il-programm NetLife, Paul Patch qal li fil-budget smajna bi proġetti kapitali li jsemmew sena wara l-oħra u li sissa għadhom qatt ma bdew. Għalhekk wieħed jista' jgħid li dan il-budget mhux xejn li f'ripetizzjoni tal-budget illi għadda. Il-President tal-MUMN qal li Malta huwa l-uniku pajjiż li ma ta' ebda rikonoxximent lil frontliners u saħaq li din kienet daqqa ta' ħarta għalihom għax il-gvern ta' pajjiżna kien reattiv f'dan ir-rigward. Patch wara wkoll it-tħassib tiegħu dwar nuqqas ta' infermiera li hemm fl-Isptar Mater Dei kif ukoll dwar il-fatt li s-sodod fit-taqsima tal-kura intensiva qed jintlew. Jien l-inkwiet li għandi forsi hawnhekk forsi dejjem tgħiduli isna negattivi, għax naf sakemm nistgħu naslu Mater Dei. Aħna preparati għal ċertu numru. Kif dak in-numru jinqabbes, il-morda ħajbatu barra l-infermieri u l-wiebel u l-frontliners. U l-biża tagħna li jinqabeż dak il-famuż numru. Paul Patch qal li huwa inkwetanti li ta' kuljum pajjiżna qed jirreġistra numru kbir ta' każijiet ġodda ta' COVID-19. Meta jollu n-numri, iċ-chances kbir li n-nies jitluk tal-isptar huma ikbar. Iċ-chances li xi ħadd imut huma ikbar ukoll. Ġifieri hawnhekk u għawek rajta saret nuqqas referenza li f'dal budget, l-ekonomija hija settur importantissimu. Imma kulħadd jaf u rajnija tiġri li jekk ikollok kollassjon kellha numri kbar fis-seħħa tan-nies, l-ekonomija tiġġarraf mas-saħħa. Il-President tal-MUMN qal li qatt ma jixtieq li Malta tispiċċa fl-istess sitwazzjoni li kienet spiċċat fiha l-Italja fl-ewwel mewġa ta' din il-pandemija. Għalhekk huwa appella lil poplu biex joqgħod kawt u jieħu din il-pandemija bis-serjetà.